Melanie, ħana mux ħaġa differenti. Biex inti ġallu. Mela, għala għajni. Dur dawra u fejseti għafsa morru. Mela, tindu. Għala għajni. Dur, 1, 2, 3. Għala, l-ewel villax li għattara huwa ix-xara. Ix-xara da? Tħallihom xjara, ok? Għax nixtieq intihom sorpriża kbira jiena. Ciao, Stel. Issa sew il-qampina tgħid li x'ħanħabbat tax naħseb kienet isfel u ma rajtix. Jismaw niżgurek. Tiftinna ftit sinjura. Int qed tarafna? Ta' xarabank ħanitlu, sinjura. Mela, x'qed tagħmel bħalissa? Qed nara xarabank u nistenna t-tifil. Qed tara xarabank? Imma jien irid nar, Mela. Nixaru ftit ukoll? Mela, proset, qed tara xarabank, u tal-li qed tara xarabank kien għandi xi ħadd għalik. Tarafni? Stellina. Mela, naħseb tafal fejn qed hawnhekk jien, għandek idea? Mela, inti tarax xarabank. Rajtum s-sena li għaddit kont l-laj dawk il-nis maħna ġewwa Livigno? Mela, inti lesti ruħek għax f'jannar li ġej, jekk inti dejjem taċċetta, ħatitla miegħi Livigno. U għamek inti għadski għajt qabel? Għad mort fuq s-silġ? Mela lesti ruħek għax meta se nkunu qegħdin hemmhekk, ħanna nagħlbuk tiskija ftit. Tipprovawx l-avventura? Tittab nqarret nitgħallem Dikka ħalli fidejna. Imma mhux se niskijaw biss, se nitilgħu fuq il-muntanji, ħan nippruvaw xi naqra bil-jet bikes, forsi nsibu jew suqhom inti jew suqhom xi ħadd ieħor, imorru niklu xi ikla tajba fuq il-muntanji għandhom ikel barra minn hawn, nippruvaw xi naqra sledging, forsi nitilgħu imorru sad-deri fejn jagħmlu l-ħalib u l-prodotti kollha, insomma ħanqattaw 4 tiem hemmhekk. Verament li żgur jekk inti taċċetta ma tinsihom qatt. Imma qabel ma naslu dik il-biċċa xogħol, Melanie hawnhekk tgħidlek xi ħaġa oħra. Inti titħajjar tmur Livigno l-ewwel li? Titħajjar, mela, għażel li mistoqsija A, B jew C. Ta' tlieta. La, il-A, mela. ħanżoblok Melanie. Żomni naqra x'għandi affarijiet fidi. Mela, isma' din. Fejn jinsab? Attenta, x'tqila di. Fejn jinsab il-villaġġ ta' Livigno? Isma' sew, l-Italja, il-Ġappun jew iċ-Ċina? Right. Għattjon sok l-ħar biċċa. Iwa, ta' di toġobni, di l-iktar biċċa li toġobni. Għaggantaw fl-imkien? Xarabank.